Nilqakom għal-programm Vi jew Va llum fin-nuqqas tal-kollega tiegħi Trisha Falzon illi ma setax tiġi għal-programm illum iżda insellmila u anka nirringrazzja għaliex ovvjament kelli bżonn ukoll il-sapport tagħha biex inkun nista' intella dan il-programm u nirringrazzja wkoll il-kap tal-aħbarijiet Owen Gallia. Miegħi illum qegħdin fit-12 il-jum tal-kampanja elettorali l-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li ġej qegħdin kważi nofstri u għandi hawnhekk żewġ kandidati, għandi lil Ramona Attart min-naħa tal-Partit Laburista u lil Michael Piccinino min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Però ħalli nibdew ftit biex nagħmlu naqra warming up. Intom it-tnej qed tgħidu li tinsertaw ħafna flimkien hija l-ewwel elezzjoni tagħkom għaliex qabel kontu fl-amministrazzjoni tal-partiti rispettivi tagħkom. Ramona, kif qed tħossukom? Għattuli li tinsabu għajjenin ħafna, nuqqas tarqat. Mhux hekk, għax aħna konna it-tnejn li aħna fl-administration tal-partiti politiċi. Jiena kont il-President tal-Partit Laburista, il-ħabib tiegħi Michael kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Allura aħna konna il-counterpart ta' xulxina waqt l-elezzjonijiet konna nintaqgħu ta' spiss għal dibattiti. U ta' spiss, ma tanilek ta' spiss vera konna nintaqgħu, ġifieri ġili kien ikollna 2-3 fil-ġimgħa. U għalhekk kienet naqra umoruża hekk li sibtu ma' wiċċi għal dan id-dibatt. Anka wara li spiċċajna mill-irwoli tagħna. Li erġajna tinsibu wiċċna lil xulxin issa tnejn li aħna bħala kandidati tal-partiti rispettivi. U Michael, inti wkoll l-ewwel elezzjoni tiegħek inti wkoll kont Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kif kienu għaddej ix-xogħol fil-kampanja. Ċertament hija esperjenza differenti, ġifieri meta tkun qiegħed President jew Segretarju Ġenerali ta' partit li rwol huwa aktar ta' koordinazzjoni tal-kampanja u tal-partit mod ġenerali u li tara l-kampanja tal-partit mixja f'direzzjoni partikolari. Meta inti l-kandidat, ovvjament, huwa iktar viċin in-nies li hija xi ħaġa sabiħament li tiltaqa' man-nies, tisma' wkoll il-karbit tan-nies u tipprova allura kemm jista' jkun tkun qiegħed tisma' u tara dak kollu li qed jiġri wkoll fuq livell distrettwali għaliex meta tkun ukoll f'kariga tal-partit tkun qed tara l-pajjiż kollu ġifieri ovvjament il-veduta tiegħek tkun ftit differenti wkoll għax meta tkun kandidat tkun qed tikkonċentra wkoll fuq l-erja partikolari li inti tkun qed tikkontesta fuqha kemm għax in-nies tammek tkun qed tkellem iktar regolari u għax l-attenzjoni allura tkun fuq il-lokalitajiet illi inti b'mod naturali qed taspira li tirrappreżenta fil-Parlament. Ħanibdew bid-diskussjoni, saru ħafna proposti kemm min-naħa tal-Prim Ministru Roberta Bela u Alex Borg, ħafna wedit, ħafna proposti, l-lum se nittekiljaw fostom il-vizjoni ekonomika u anki il-proposti dwar it-taxxa. Ma ħansemmi ftit mill-proposti li saru matul dawn it-12 jum tal-kampanja ħanażel 3 minn kull naħa. Per eżempju, il-Partit Laburista wieħed cash grant ta' self-employed biex il-pis effettiv tal-bolla jinżel minn 15 għal 10%, l-estensjoni tal-iskema Our Next Home għal persuni separati u divorzjati u żieda fil-benefiċċji ta' tfal u l-in-work benefits. Il-Partit Nazzjonalista riforma fil-bands tal-income tax, żieda fis-ceiling ta' l-ola tax bracket minn 60,000 għal 80,000 euro, tneħħija tat-taxxa ta' suċċessjoni u bolla fuq ċerti trasferimenti fil-familja u anke tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl bi 30%. L-ewwel mistoqsija tiegħi hija l-kampanja qed tidher qisu bħal irkant ta' wedijiet. Issa, ovvjament, in-nies kuljum qed jisimgħu proposti, intom twedu mod, intom twedu proposti oħra, ħanibda bik Ramona. Kif se jiġu finanzjati dawn il-miżuri? Ħafna wedijiet, ħafna proposti, ovvjament intom tafu x'hemm fil-Kaxxa ta' Malta, tafu x'hemm kif inhu l-pajjiż mill-aspett finanzjarju. Kif se jkunu iżda dawn il-wedjiet jistgħu jiġu imwettqa? Aħna għal kull weda qed ngħidu kemm ħad tiġi tiswa, figuri verifikati u dan kollu il-wedjiet il-proposti kollha elettorali ser ifissru wkoll ser ikompli jitnaqqas id-deficit u qed inħarsu lejn surplus sal-2030. It-track record tagħna jitkellem waħdu. Aħna għamilna mill-2013 l-hawn minkejja l-oppożizzjoni kollha li sibna, minkejja kemm kienu qalulna kliem l-ewwel pereżempju fuq il-proposta tal-enerġija Alice in Wonderland ma tistwix il-karta li ktibniha fuqha, wettaqnihom għal ġid tal-poplu Malti u għawdex u għawċi kollu.
Għax mill-2013 ulaw il-poplu Malti Wawċi baqa' jgawdi minn kontijiet irħas. L-istess għal kull manifest elettorali dejjem kien costed, dejjem kellna struttura li naraw kif qed jitwetta ministeru apposta, struttura apposta kif qed jitwetta il-manifest elettorali. Il-manifest elettorali preċedenti twetta 82% minnu f'4 snin leġislatura. U allura b'dak it-track record bi kredibilità u minkejja dak li ġara. Aħna ma qadniex ngħidu għax kien hemm sfidi internazzjonali xi ħadd jiddubita. Jiena mhux ħanqod insemmi ta' qabel l-2013 ta' jew l-2013 ħansemmi riċenti u kull min ħajvota żgur li jiftakar il-pandemija tal-COVID. B'ajruporti magħluqin, ristoranti magħluqin, ma ssibx karozza fit-triq. Dak kienu l-isfidi. Mbagħad wara li għaddejna l-pandemija tal-COVID gwerra wara l-oħra. Minkejja dan, il-poplu Malti Wawċi hemm barra għandu rasu mistrieħa li qatt mollejna l-kontijiet, qatt ma żidna taxxi, raħħasna it-taxxi, wettaqna il-wediet kollha li għamilna aħna minkejja l-isfidi kollha. U fil-pandemija tal-COVID saħansitra tredna n-nies ibqgħu id-dar u ħatirċievu il-paga tagħkom xorta. Michael, il-Partit Nazzjonalista l-istess, ħafna wediet u il-mistoqsija tiegħi. Intom kif se tkunu qegħdin twettquhom dawn il-miżuri? Ġifieri jekk inti ħatibda minn jekk titilgħu fil-gvern, tkunu f'paġina ġdida, fresh page. Ilkom ma tkunu fil-gvern kif qed twedu dawn il-proposti kollha minn fejn se ġibu l-flus? L-ewwel qabel kollox, kif qed tajjeb inti biex kollok il-flus, tara li tiġġenera wkoll l-ekonomija sabiex inti jkollok minn fejn tagħmel il-proġetti li qed twieħed. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista mhuwiex sempliċement qed jgħid x'ħajati, imma qed jgħid ukoll minn fejn ħajġu dawn il-flus. U l-Partit Nazzjonalista, anke l-kap Alex Borg, ħabbar bl-aktar mod ċar diversi setturi ekonomiċi ġodda li ħajġu kreati biex inkunu nistgħu niffinanzjaw l-ekonomija u s-sosten li ħankunu qegħdin nagħmlu lill-poplu. Kien hemm il-Mediterranean Maritime Fuel Hub illi ħabbarna settur ekonomiku ġdid illi fit-3 snin fl-ewwel 3 snin kienet tiġġenera 450 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Mingħajr ma jkollna nibnu x'imkien ieħor ġewwa il-pajjiż u mingħajr ma jkollna bżonn inġibu l-eluf ta' ħaddiema biex jaħdmu f'dan ix-xogħol għaliex dan huwa mhuwiex labor intensive sector. Tkellimna wkoll fuq is-setturi tad-data, l-AI, New Space, is-settur kreattiv u koll li nġeneraw ukoll u nagħmlu investiment fil-port area biex ukoll hemmhekk ikollna setturi ekonomiċi ġodda illi minnhom ukoll l-ekonomija Maltija tkompli tikber u jkunu ġenerati l-flus li mbagħad b'mod sostenibbli nkunu nistgħu nwettqu il-wedijiet ukoll li qed nagħmlu f'din il-kampanja. Ħanibqa' fuq il-qasam tal-enerġija. Ramona, il-gvern sa issa żamm il-kontijiet stabbli għaliex hemm is-sussidji. U allura il-kontijiet meta mqabla ma barra minn Malta, nafu x'qed jiġri barra minn Malta wkoll baqgħu stabbli. Imma din kif jista' dan il-gvern iwiegħed illi din dan sussidji tibqa' għaddejja, tibqa' fit-tul, kif il-gvern jista' jwiegħda din? Nerġa' ngħid, hawnhekk hija issue ta' kredibilità. Min-naħa għandna partit li prova lilu nnifsu mill-2013 law, min-naħa l-oħra għandek Partit Nazzjonalista li mhux biss kien kontra l-proposta tal-enerġija tagħna li grazzi għaliha għandna kontijiet irħas, imma li tul iż-żminijiet kap wara l-ieħor bidlu verżjonijiet u ma tafx fejn jgħid magħhom. Jiġifieri kellna Adrian Delija, Bernard Grek jgħidu li s-sussidji ma jistgħux ikompli. Jew anki Alex Borg li huma short-lived. Mbagħad xi kultant ibidlu il-verżjoni. Min-naħa tal-gvern dejjem għedna, jolew kemm jolew barra minn Malta, aħna ser nibqgħu nissussidjaw. Għax dik hija il-weda proposta ċentrali tagħna li ilha mill-2013 u l-hawn. Aħna nemnu f'politika li tagħti fiduċja lil familji u lin-negozji Maltin u Wawċin. Aħna ma nemnux f'politika tal-awsterità li jemmen biha il-Partit Nazzjonalista u għalhekk din id-differenza, il-Partit Nazzjonalista jista' jwieħed kollox u l-kulħadd. Però b'differenza minnu m'għandux track record, b'differenza minna meta kien il-poplu f'don fil-gvern, Lorenz Gonzi kien qal
li ħajol il-kontijiet tad-dawlu l-ilma bil-qalb, tgħid li Lores Gonzi għadda, iva da żgur għadda u ilu u għandkom raġun, però jien qed ngħidilkom li kap wara l-ieħor, inkluż il-kapijiet reċenti tal-PN li nbidlu ta' spess, Bernard Gregg, għandek lil Adrian Delija u lil Alex Borch, qatt ma taw garanzija li bis-sussidji li ħajkomplu isostnu is-sussidji u rrid ngħid anki il-proposti li qed jagħmlu. Iġifier il-proposta milli nista' nifhem apparti li hemm iċ-ċifri li ma jagħmlux sens kif jista' jkun tagħmel investiment u jiggarantilek wara l-ewwel sena nofs dak l-investiment ta' flus, imma jekk għax huma qed jgħidu li għandek 60 miljon investiment ta' darba u dan ser jibda jirrendi nofs l-ammont mill-ewwel, 30 miljun. Issa għal min jifhem fiċ-ċifri ekonomiċi dan ma jagħmilx sens. Imma ejja mmorru b'mod fatwali. Jekk l-investiment tal-enerġija tal-Partit Nazzjonalista jiddependi mill-pannelli. U naħseb it-tnejn li aħna naqblu li l-pannelli, l-investiment fil-pannelli hija xi ħaġa pożittiva. Però jekk l-investiment biss tal-Partit Nazzjonalista jiddependi mill-pannelli, fejn ħaj jitpoġġew? Fis-soqfa tal-binjiet tal-gvern. Qed nimmaġina li soqfa ta' djar residenzjali li huma tal-gvern ma tistax tobbligom. Qed nimmaġina wkoll li fejn għandek mużewijiet, siti storiċi minħabba ixu tal-ippjanar ma jistgħux isiru, hemm commitment milli nista' nifhem li ma jistgħux isiru f'art outside development zone. Mela kif jista' jkun għax biex ikollok investiment ta' 60 miljun pannelli trid madwar 150 darba daqs il-fosos tal-Florjana. Michael, nistiednek li tirribatti u mistoqsija wkoll minna ħati għaj intom qegħdin twedu illi l-kontijiet ħajtnaqsu b'medja ta' 30%. Kif tistgħu twedu għadin? Mela, għan nispjegaw bl-aktar moċċar. L-ewwel ħaġa jiena nitbissem meta nisma' dak li qed tgħid Ramona tiġi hawn. U biex min għalija tipprova tattakka dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista, tipprova semmi dak li ġara 13 il-sena ilu. Jiena nifhem il-Partit Laburista jattakka. Dak li ġara taħt il-kapijiet differenti, mux ta' 13 sena ilu biss. Napprezza li jina ħallejtek twieġeb u sa' ovvjament tħallini wieġeb. Ġifieri kun ċar ma dak li qed jgħid. Ħajwieġeb. Mela le wieġeb. Ovvjament jekk qatt interrompina ma kunx se ngħidlek. Fuq Alex Borch semmejti, wieġeb imma. Ramona, napprezza, grazzi. Mela, il-kap Alex Borch mhux tal-li qed jgħid anzi illi ħajżhom is-sussidju, però għaliex b'mod responsabbli qed jgħid li ħanagħmlu investiment. Investiment ċar illi l-ewwel ħaġa nilħqu bih ukoll it-targets tal-enerġija rinnovabbli u sostenibbli. U allura wkoll ma jkollniex il-problema li hemm bħalissa fejn il-Kummissjoni Ewropea qed tiftaħ proċeduri kontra Malta għaliex il-Gvern Laburista ma għamilx l-investimenti meħtieġa li hemm bżonn biex ikollna iktar enerġija rinnovabbli. Dik hija realtà bħalissa. Ġimgħatej ilu kellna dan il-fatt. U hawnhekk il-Partit Laburista minflok jgħid iva inqasna ħan investu iktar jattakka l-Partit Nazzjonalista għaliex ħajinvesti f'dan is-settur issa. Il-Partit Nazzjonalista mhux tal-li ħajżomm is-sussidju tal-li b'dan l-investiment ħajkun iva jista' jnaqqas ukoll il-kontijiet medja ta' 30%. Ħanispjega kif ħajamilha. L-ewwel ħaġa hemm iva ħafna binjiet tal-gvern illi m'għandhomx sfortunatament l-ġuġet jiġu użati l-binjiet tagħhom biex nkunu nistgħu niġġeneraw l-enerġija. Hemm ukoll parking spaces parking lots illi jistgħu wkoll jiġi inċentivat illi jintużaw ukoll biex isiru solar panels. Jeżisti diġà fil-pajjiż hawn postijiet li għandhom u nistgħu nagħmlu iktar inċentivaw biex ikun hemm. Issa, kif ħajnoqsu il-kont ta' biex inwieġeb il-mistoqsija tiegħek. Mela, l-ewwel qabel kollox jitneħħa il-kera fuq il-meter tad-dawl. Mela, bħalissa, speċjalment nies li jgħixu weħedhom, għaw ammont ta' nies li anke li huma ma jonfqux, ma jiġġenerawx ħafna enerġija, jispiċċaw il-kont tal-meter jiġihom iktar għoli mill-kumplament tal-kont innifsu dak ħanneħħuh allura kompletament. Issa, apparti li ħanwessaw ukoll l-ewwel band ta' kif jinħadmu l-kontijiet u allura wkoll il-poplu kemm jekk tgħix waħdek kemm jekk tgħix ma' ħadd ieħor mal-kumplament tal-familja tiegħek inti ħadkun qiegħed tħallas inqas fuq dak il-kont. Apparti id-djar residenzjali
ħankunu ukoll qegħdin naraw illi jkun hemm għajnuna lill-bdiewa ir-raħħala u l-qdiet volontari. Jiġifieri l-bdiewa u r-raħħala ukoll ħajtneħħewlhom il-kirja fuq il-meter u anke daw ukollhom ukoll medja ta' 15%. Is-sussidji se żommuhom. Iva. Mintu kontu tikkritikawhom is-sussidji. Li konna ngħidu huwa li jrid ikun hemm investiment biex ikun hemm sostenibilità in the long time. U aħna dak li qegħdin nagħmlu. Jiġifieri mhux talli l-prezzijiet ħajbqgħu kif huma, imma anzi b'dan l-investiment ħajkun jistgħu jonqsu minn fej se tkunu tistgħu tiffinanzjawha. Ġifieri bl-investiment li ħajsir. Mela, inti ħatamel investiment fi renewables u mill-return li ħajkun hemm ħajkun jista' jiġi finanzjat din il-proposta il-Partit Nazzjonalista ma jipproponix fl-arja biex nwieġbek ukoll kif qed fil-bidu, imma ħanamlu investiment. Dak l-investiment jagħti return li jkun jista' jgħaddi dirett fil-but tiegħek. Jekk nista' nirreplika fuq din. Partit politiku ma jistax ikun kollox għal kulħadd. Ma tistax Adrian Delija jumejn ilu jgħid aħna mhux ser ikollna bżonn is-sussidju. U llum il-ħabib tiegħi Michael Piccinino jgħid iva ħanżommu s-sussidji. Iddeċiedu, ma tistgħux tkunu kollox għal kulħadd. U jien pereżempju nġib eżempju. Jien favur il-kaċċaturi u d-delizzji, inti konna waqt programm, inti kontra l-kaċċaturi. Għandek kull dritt. Għandek kull dritt u għandek pożizzjoni. Proset kif jien għandek pożizzjoni favur, inti għandek pożizzjoni kontra l-kaċċaturi. Kif Adrian Delija għandu pożizzjoni kontra s-sussidju u fl-istess partit hemm pożizzjoni favur is-sussidju. Mintomx tirrealizzaw li l-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda kredibilta whatsoever fis-settur tal-enerġija. Punt wieħed ħajwieġbek u maħawna għaddi għal-mistoqsija. Punt wieħed. Imkien ma tajdna garanzija u mhux qed ngħid li t-tortija imma min ħareġ b'din il-proposta tal-enerġija li hawn Malta hawn fejn impoġġu il-pannelli 150 darba daqs il-fosos. Jekk tridu tkunu kredibbli, mappa ta' fejn ħajjitqedu dawn il-pannelli kollha mingħajra il-proġett tal-enerġija tagħkom jaqa' biċċiet. Allura, iffejljajtu kemm il-darba fuq l-enerġija. Iffejljajtu mhux biss meta qal Gonzi, kap wara ieħor qal li s-sussidju mhumiex sostenibbli, kap wara ieħor qal li jekk jolew barra minn Malta jorew f'pajjiżna. Dik il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista. Allura, fġieħ kemm hemm nistennew aktar dettalji biex għall-inqas il-poplu ikollu oppożizzjoni li tibda turi xi forma ta' kredibilità. Mela, ħatwieġeb qabel ma twieġeb għandna l-numru tal-WhatsApp illi huwa 9900-9937-9900-9937. Tirribatti Michael. Napprezza li Ramona tiġi hawnhekk u tipprova tattakka u dawwar dak li qed ngħidu biex twassal l-aġenda tal-Partit Laburista, però dak li qed ngħidu huwa ċar. B'dan l-investiment is-sussidju jonqos il-prezz tad-dawl bih, mhux ikun hemm bżonn li l-gvern jissussidja għaliex il-prezz jonqos bl-investiment Ramona. Dak li qed jgħid Adrian Delija. Ramona, hu paċenzja mhux vera. Ma hu paċenzja Ramona li tiġi u tipprova tikdeb biex iddawwar dak li qed tikdeb. Qed tikdeb, iva. Qed tikdeb lill-poplu Malti. Qed tikdbu l-Partit Laburista lill-poplu Malti. Miskom tistħu. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista huwa ċar. Ħajsir investiment. U bl-investiment jonqos il-kont tad-dawl bi 30% u iva nagħtu garanzija li l-proġett isir Ramona. Mela, ħanaddu għal suġġett ieħor, it-taxxa u x'jaqalaw in-nies fil-but. Ħalli nistaqsikom fuq il-pagi l-ewwel. X'se tagħmlu differenti bħala Partit Laburista biex f'termini reali n-nies jaqalaw aktar flus fil-but u jiżdiedu l-pagi? Mela, ejja nibdew mill-punt kardinali u ħadd pjaċir li bdejt bil-proposta tal-enerġija. Għax l-ekonomija tagħna li kieku ma kienitx għal dik il-proposta, ma kienitx ħajkollha dak it-tkabbir. Konna ġejjin minn perjodu ta' riċessjoni u grazzi għal pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista. Grazzi għal fatt li ħarġu iktar nies jaħdmu, child care centers b'xejn, l-in-work benefits li ħanerġgħu nżidu, daw ixxokkjaw b'mod pożittiv l-ekonomija ta' pajjiżna u għalhekk ninkwieta jien. Meta in-naħa l-oħra mhux qed jartuna u minthomx qed tagħtuna garanzija li jibqgħu għaddejjin is-sussidju u qed tgħidu li kollox marbut ma' sistema. Iva, tieni ċans ħanispiċċa u ħanejlek kif qed tgħidu. Qed tgħidu li ħadd naqsu l-kont
tal-enerġija. Minħabba li ser isir investiment fil-pannelli. Tajtu qalbkom. Minħabba li qalbkom li tagħmlu iktar investimenti fil-verità. Stenna naqra, ħanejdlek. Minħabba li ser isir investiment fil-pannelli. Li huwa tajjeb li jsir investiment fil-pannelli, imma bil-proġett li qed jipproponu il-Partit Nazzjonalista għandek ma 60 darba daqs il-fosos tal-Florjana. L-ewwel 150 sa 60 iddeċidi Ramona. 150 u 60 għax l-ewwel 150 sa 60. Iddeċidu. Tiġu għaw tivvintaw iċ-ċifru. Għastaqbel miegħek innifsek. Mela, taqbel miegħek innifsek. Issa Ramona uġibni fuq dak li staqsejtek. Kont qed ngħidlek. Għandek investiment ta' iva 150 darba fil-fosos tal-Florjana. 150 darba. 60 miljon pannelli. Ettu. Li trid 150 darba daqs il-fosos. Meta hawnhekk saqsejtek fejn ħajkun hemm l-investiment fihom, mappa biex inkunu nafu fejn ħatamluhom, ma mhux qed ngħid lit-tortijak, imma m'hemmx pjanta fejn. U qed ngħid li l-proġett tal-enerġija huwa kollu dipendenti tal-Partit Nazzjonalista. Ma nixtiex neħelbis fuq l-enerġija. Għandek raġun. Proposti. Ġibni fuq li staqsejt fuq il-pagi u anke inti Michael wara. Mela, allura kont qed nispjega li l-valur tal-pagi tieħdu wkoll fil-kuntest tal-piżijiet li jkollok. Issa, għalhekk għandna proposti fil-manifest elettorali li bihom jaqbillek taħdem. Aħna konna ġejjin minn kultura. Fejn dak li jkun, jekk ikun fuq il-benefiċċji soċjali, kien għal ftit jew xi kultant anki għal inqas jaqbillu jibqa' fuq il-benefiċċji soċjali u ma jmurx jaħdem. U dik hija l-kultura li aħna neħħejna kifet permezz ta' child care centers xejn permezz tal-in-work benefits u nkomplu dejjem inżidu. Kif irrevedejna it-taxxi, naqqasna it-taxxi u ser inkomplu innaqsu u inċentivi oħra bħal super bonus l-1,000 euro, super bonus kull sena għal kull min jaħdem il-għala. Għax peress li wessajna tax bands kien ħajkun hemm numru ammont sostanzjali eluf ta' persuni li ma kienux ħajinqabdu. Allura permezz ta' super bonus jirċivihom kull persuna li taħdem u li tkun ilha 5 snin residenti f'pajjiż. Grazzi Michael. Ċertament illi ħajkun hemm diversi miżuri l-ewwel qabel kollox. Anka illi jkun hemm iva estensjoni li jkun hemm ridistribuzzjoni ta' tax bands pajjiżna. Il-verità hija illi il-ħajja minn tina l-oħra tola u dak li jkun minħabba ovvjament li tola l-ħajja ikun hemm anka iżidiet fil-pagi collective agreements mill-żieda tola tal-ħajja, eċċetera, u dak li jkun jispiċċa illi ikollu jħallas iktar taxxa mhux għaliex b'mod reali il-paga tkun neċessarjament qolit, imma għaliex ikun ħadas żidiet li jagħmlu tajjeb għaż-żieda tal-ħajja. U allura, meta jkun hemm distribuzzjoni, ikun hemm għajnuniet biex verament il-persuna tiżdiedlu b'mod reali il-paga. U allura naraw li jkun hemm iktar flus fil-but, jiena kif edna wkoll naraw li żieda tal-ħajja ma tkunx intaxxata, naraw li iva il-konti ta' dawn jorħsu biex ikun hemm iktar flus fil-but b'mod dirett mand il-poplu Malti, naraw li jkun hemm ukoll inċentivi li ngħinu lis-self-employed biex anke self-employed illi huwa persuna li jkun investa ġidu biex jgħin l-ekonomija Maltija ikollu iktar flus anka u fil-but u naraw allura li b'mod ġenerali ikun hemm il-flus fil-but tan-nies. Però dan kollu ikun possibbli għaliex il-Partit Nazzjonalista għal kontrarju tal-Partit Laburista qiegħed jipproponi wkoll li jkollna setturi ekonomiċi ġodda li l-ewwel qabel kollox iħallu iktar flus fil-but u jikkrejaw il-ġid fl-ekonomija Maltija. Għalli aħna b'mod responsabbli mhux biss qed ngħidu x'ħantuk, imma qed ngħidu wkoll minn fejn ħankunu qegħdin niġġeneraw dawk il-flus biex inkunu allura nistgħu immexxu l-ekonomija Maltija. Grazzi. Għandna l-numru tal-WhatsApp fil-fatt ħanaqra xi messaġġi li daħlu huwa 9900993937 għandi hawnhekk wieħed mill-messaġġi illi jgħid iż-żewġ partiti spiċċaw min iwiegħed l-iktar it-tnejn. Trident testet ħafna wedi fuq l-enerġija mal-bieraħ Dr. Delija semmilna l-way forward. Il-qoddim semma wkoll l-suq jiġi liberalizzat. U għattajt il-persuna din qal mill-iskemi ta' qabel 2013 forsi twieġeb ftit inti Michael għax qed issemmi il-persuna fuq il-wedi li qed jagħmel Dr. Adrian Delija. Aħna meta konna tkellimna fuq li jkun hemm liberalizzazzjoni tad-distribuzzjoni huwa li dak li jkun ikollu l-għażla biex imra l-irħas.
Jiġifieri kwalinkwa sem li jkun hemm dan is-settur qed tara anzi li l-persuna għandu għażla biex hu jażel. Però żgur li Malta tibqa' hemm, ħatibqa' tagħmel id-distribuzzjoni tagħha wkoll, u allura dak li jkun jkollu Malta kif inillum bid-distribuzzjoni tagħha jista' jibqa' mal Malta jkun hemm kompetituri illi jagħmlu wkoll proposti li jkunu irħas, il-persuna jkollu l-għażla wkoll illi jmur anċaħat li jagħmel id-distribuzzjoni b'mod irħas. Il-Partit Nazzjonalista reġa' qiegħed favur il-liberalizzazzjoni f'din il-kampanja elettorali qed nifhem sew. Aħna tkellimna. Le, imma qiegħed favur jew le? Għax diġettilkom ma tistgħux tkunu kollox għal kulħadd. Qiegħed favur il-liberalizzazzjoni jew le? Ramona, il-Partit Nazzjonalista fil-proposta li ħabbarna fuq l-enerġija tkellem fuq il-proposta ġenerali illi nagħmlu biex ikollna investiment u jorħsu il-kontijiet tad-dawl u ilma. Meta l-Partit Nazzjonalista tkellem l-aktar moċċar biex naraw li ma jkollniex sajf wara liħor li jinqataw il-kontijiet li ma jkollniex il-kont jiġi ma jekk tagħmel sajf sieħ bla dawl ikollu problema fid-distribuzzjoni. Issa il-Partit Nazzjonalista b'mod holistiku qed jara kif ikollna żgur distribuzzjoni li tkun garantita. U allura l-Partit Nazzjonalista jħares b'mod total biex jara kif dak ikun garantit. U l-liberalizzazzjoni hija waħda mill-elementi kontra s-sussidji u li tolli il-kont tad-dawl. Bħalma hija l-eliminazzjoni tal-meter. U jiena rrid ngħid xi ħaġa oħra. Ġifieri il-Partit Laburista kontra illi tneħħa il-kirja fuq il-meter. Hekk qed tgħidha Ġifieri intom qed tgħidu illi intom tridu tibqgħu tintaxxaw in-nies kull dar li għandha meter ġewwa dar. Dak kif qed aħna qed ngħidu, all right, li l-proposta tagħna tal-enerġija hija kredibbli. U l-proposta tagħkom tal-enerġija mhijiex. U jekk ħaterġgħu taqbdu, il-kull persuna fid-dar tiegħu u jekk ħaterġa' taqbel jew ma ħan irrispondi hu paċenzja. Aħna għandna l-proposta tal-enerġija li hija ċara. Jiena qedlek li tagħkom. Il-mistoqsijiet mhux inti tagħmilhom. Il-mistoqsijiet tagħmilhom. Appuntu. Mela, ma jimpurtax ċara il-proposta. Nixtieq neħel għaxan il-programm fadallu bis nofsija bejnietkom. Ħanejt punt. Fil-qasira xi tgħaddi għas-suġġett li jmiss. Tkellimna fuq is-super bonus ta' 1000 euro li qed jipproponi il-Partit Laburista. Jumejn ilu fuq in-net television kien hemm il-kollega Dr. Edward De Bono u qal fuq il-programm tal-PN, ġifieri bħala rappreżentant tal-PN. Għal-istadi ħadd jemmina li il-Partit Laburista ħajati 1000 euro super bonus lil kull ħaddiem, issa sa fejna fien. Kull bonus u safejja fil-poplu Malti wawċi, kull bonus u kull taxxa li wedna wettaqnija. Imma irħilu, issa inkomplu għaddejjin ukoll. Il-Partit Nazzjonalista mar jumejn wara u qal ħan irrevedu t-tax bands li dak ifisser li kienu ħajnaqsu jew ħajatu lura 1200 euro lil ħaddiema kollha minimu fis-sena. Ġifieri hemm diskrepanza lek qed ngħid ma tistax tkun kollox għal kulħadd, inti kontra super bonus jew inti favur li tagħti iktar. It-tieni punt, jekk inti tagħmel 300,000 ħaddiem għax dan is-super dan il-mod kif irrevedew it-tnaqqis tal-income tax il-Partit Nazzjonalista huwa fuq 300,000 ħaddiem. Sewa, jekk tagħmlu multiplikat b'1200 euro, ikun ifisser li ħajjiġi bej wieħed u ieħor 360 miljun l-ispiża ta' dik il-miżura tal-Partit Nazzjonalista. Meta fil-proġett tagħhom kif proġettaw l-ispiża qed jgħidu li ħajonfqu 110 jew 130 miljun, jiġifieri marru żmerġ 230 miljun. Allura wieħed isaqsi kif jista' jkun tmur żmerġ daqshekk u kemm hu kredibbli l-Partit Nazzjonalista meta jfajjar dawn iċ-ċifri jekk il-basics, jiġifieri s'issa għandna il-basics ta' fejn ħajmorru il-solar panels ma nafux, ta' żbalji matematiċi sempliċi. Mela, Ramona u paċenzja, wieġeb u ħana d suġġett li jmiss. L-ewwel ħaġa tajjeb li nirrimarkaw biex kulħadd jara. Il-Partit Laburista u Ramona huma kontra li jitneħħa il-kera fuq il-meter tal-kont tad-dawl. Dak smajna llum, anzi qalet li hija favur li jibqa', dik hija l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa, u veru xejn li hemm di diskrepanza, anti jiena nistiden lilek li tismana. Idħol għamilna text calculator biex tara wkoll kif jinħadem dan il-kalkulu. Ovvjament hemm kalkulu u mhux kulħadd dal-pajjiż jaqla l-istess. Jiġifieri kull persuna, jiena u inti u kull persuna ieħor ma naqalawx l-istess ammont ta' flus u allura ovvjament inħallsu ammont ta' taxxa differenti. U skont inti kemm taqalaw tħallas taxxa ħajkollok
dal-kalkolu b'mod differenti għalik. U mu veru xej, u jina jivitni rimarka, illi għamilna dan il-program li nofsu il-Partit Laburista, anka rappresentanta tiegħu hawnhekk però il-kampanja sħiħa, jitkellmu fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. X'għandna tal-pajjiż gvern, għandna Partit Laburista li qata qalbu li joffri soluzzjonijiet u allura minflok jgħidilna hu kif ħajinvesti fi renewables jiġi hawn jipprova jattakka l-unika partit li qed joffri dawn is-soluzzjonijiet. Ħana għaddi issa l-isfida tal-housing. Ħanerġa' nibda bik u mbagħad tkompli Ramona. L-isfida tal-housing. Kif se tindirizzawa? Titkellmu, tikkritikawha, għandkom il-kellim tagħkom kien jitkellem ħafna dwar il-bżonn li ngħinu l-vulnerabbli, imma fil-konkret, xi pjan għandkom għall-housing? Ċertament, illi fil-ġranet il-ġejjin ħankunu wkoll qegħdin nħabbru iktar proposti f'dan is-settur, il-Partit Nazzjonalista ħajkollu pjan konkret li jindirizza dan is-settur bħalma kellna f'setturi oħra u bħalma ħajkollna wkoll f'setturi differenti, li hu żgur huwa li rridu ngħinu lil kulħadd, li rridu ngħinu il-min jagħtu ukoll għall-ewwel darba dieħel fil-property ladder u anke dawk li għal raġunijiet differenti ikollhom ibidlu. Li hu żgur ukoll illi dak illi il-proprjetà illi inti tibet m'għandekx tħallas taxxa fuq. Allura il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar ukoll illi ħanneħħu il-bolla fuq il-wirt għaliex inti meta dak li jkun imutu l-ġenituri tiegħu in-nannit tiegħu it-tijiet tiegħu m'għandux jiġi kastigat u jispiċċa jkollu jiġi ħallas taxxa fuq proprjetà li diġà tkun tħallset taxxa fuqha. Allura wkoll minn qed jibed diġà ukoll qed jieħu dak il-benefiċċju, però fuq il-kumplament tas-settur ħajkollna proposti ċari li ħajkunu qegħdin jispjegaw. U pereżempju illum iż-żgħażagħ sibuha diffiċli biex jixtru proprjetà. X'qed tipproponu intom biex? Qed ngħidlek illi l-kap tal-partit ħajkun qed jipproponi fil-ġimgħat li ġejjin ukoll, jiena m'għandix dubju illi jekk tkun tixtieq meta jħabbarhom niġu u niddiskutuhom iktar f'dettall m'għandix problema ta' xejn. Tajjeb, Ramona. Mela, fuq il-housing, set ta' proposti li diġà preżentajna. L-ewwel net, sussidju aħna ġejjin minn sistema tal-equity sharing fejn x'kienet jiġri jkollok persuni 35-40 year old li isseparaw anke jekk mhux isseparaw tajnihom id-dritt u bil-flus li jkollhom ma jkollhomx ammont biżżejjed biex jixxu dar. Allura l-gvern kienet jissussidja nofs il-loan u mbagħad mingħajr imax u mbagħad meta tkun tista' tħallas lill-gvern jew jikkonvertilha f'kirja. Issa, dik ser tiġi estiża fuq 25% tal-loan għal persuni li jkunu qed jixxu żgħażagħ li jkunu qed jixxu l-ewwel proprjetà tagħhom. Tfisser li din il-parti tal-loan tkun issussidjata mill-gvern mingħajr imax. Dak huwa l-ewwel punt. It-tieni punt. L-iskemi tal-first time buyers tal-UCA, etc. ikomplu għaddejjin fis-seħħ. Però ħanerġa' naqleb issa fuq persuni li jisseparaw jew jiddivorzjaw. X'kienet jiġri? Meta tmur biex tixxi u mbagħad terġa' proprjetà għal rasek, inti xtrajt proprjetà matrimonjali, probabbilment hija l-ewwel proprjetà tiegħek, u mbagħad tersaq biex tmur tixxi t-tieni dar għax ma ħadimx iż-żwieġ jew ir-relazzjoni li kellek. Inti ma kontx tkun tista' tibbenefika mill-iskemi tal-first time buyers. U allura qed ngħidu li f'dak is-sens issa tista' ukoll meta jiġrilek hekk tibbenefika mill-iskemi tal-first time buyers. Apparti minn hekk, kellek ċertu ejja ngħidu li l-akbar proġett li wettaq il-gvern meta kien hemm numru ta' deċiżjonijiet fil-qrati, anke minħabba deċiżjonijiet fil-qrati tal-Unjoni Ewropea fuq id-drittijiet tal-bniedem, id-dritt tal-proprjetà li kienu ser jispiċċaw jiżgumbraw lil ħafna nies b'kirjiet antiki li kieku l-gvern ma daħalx għalihom. U allura l-gvern daħal għalihom billi tom avukat b'xejn u billi irreveda l-liġi u li meta għoliet allura l-kirja il-gvern issussidja id-differenza. Dik kienet diġà miżura li bħala Partit Laburista hija what we stand for. Miżura li tgħin lil min aktar għandu bżonn. Permezz ta' il-gvern qed jgħid ukoll li hemm ċertu persuni issa li jkunu qed jieħdu s-sussidju fuq kirja privata. Mhux qed nitkellmu fuq ta' il-kirjiet antiki, issa fuq kirjiet privati. Però xi kultant x'kien jiġri? Kien jiġri li tolilek il-paga ħadd promotion jew inkellet taħdem naqa' overtime jew part-time tiżdiedlek taqa' over it-threshold
u tispiċċa titlef mill-ewwel is-sussidju tal-kera. Meta tkun għadek lanqas biss irċevejt pereżempju l-ewwel paga. Allura l-gvern qed jgħid qed jipproponi li mal-ewwel sena ikun hemm tnaqqis ta' 50% tas-sussidju u mat-tieni sena ta' 25%. Għala biex inti tik ċans tiġi fuq saqajk il-gvern. Qed nkunu nissussidjaw ukoll għaż-żgħażagħ għal first time buyers ukoll il-prezzijiet tar-riċerki sa' 1,200 euro. Dawn huma kollha huma kollha miżuri li jgħinu il-persuni fl-aktar moment li jkollhom bżonn, ġifieri biex ikollhom saqaf fuq rashom. Mela, ħan it-tratta issa kelma li qed tintuża ħafna miż-żewġ naħat hija l-well-being. Il-well-being, il-kwalità tal-ħajja. Ħanibda bik, Michael. Saret qisha buzzwordi il-well-being, il-kwalità tal-ħajja, ma fil-verità, fil-konkreti, fiex ħadd issarraf. Ma naqbilx miegħek illi hija xi buzzword aħna minn naħa ta' partit. Għax tintuża ħafna miż-żewġ naħat. Il-Partit Nazzjonalista ma bdiex jużaw issa kombinazzjoni għax-ġejja elezzjoni din il-kelma. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jitkellem fuq il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi u allura għamilna wkoll ħafna ħidma fuq dan is-settur. Il-Partit Nazzjonalista anke però jridu naraw din il-kampanja bdejna nitkellmu fil-kampanja mhux fuq l-ekonomija importanti, però bdejna wkoll fuq is-saħħa. Għaliex is-saħħa tal-poplu Malti Wawċi mingħajr is-saħħa ma tagħmel xejn. Allura inti tikollok is-saħħa tiegħek bħala pedament sod biex inti tkun tista' timxi. U allura apparti li tikollok il-proposti biex anke nieħdu ħsieb is-saħħa tagħna, jrid ikollna proposti li jgħinu s-saħħa mentali ta' dak li jkunu. Allura aħna wkoll proponejna li jkun hemm iktar kura fil-komunità, apparti li proponejna wkoll illi jkun hemm iva sptar mentali ġdid bis-swit. Ma tgħidej xi ħaġa illi l-ħbieb tagħna ilhom jipproponu għall-aħħar 13 sena però għadhom m'għamlux. Proponejna illi jkun hemm miżuri differenti biex nkunu iktar viċin il-komunità, però apparti dan kollu ovvjament il-kwalità tal-ħajja tirrikjedu wkoll illi tara illi jkun hemm inqas stress fost in-nies illi ma neħlux fit-traffiku għal sija u nofs inti sejjer ix-xogħol filgħodu u inti ġej id-dar flaxija, illi jkun hemm iktar open spaces madwar Malta. U għawdex u ħafna affarijiet oħra, però żgur illi jekk qed naraw illi l-well-being tkun anka inti qed buzzword, jena jidux buzzword imma qed tingħata iktar importanza, issa lil minn kull argument politiku bejn żewġ naħat jiena naħseb illi hija xi ħaġa pożittiva illi fuq diskussjoni politika anka nazzjonali ikun hemm attenzjoni iktar b'saħħitha fuq il-fatt illi l-well-being hija xi ħaġa pożittiva. Għaliex kifet l-ekonomija importanti u rridu inkomplu nsaħħu l-ekonomija, però fl-istess ħin ukoll l-individu jrid ikollu wkoll l-ispazju biex jgħix ħajtu għaliex l-ekonomija għandha tkun hemm biex tagħti il-flus fil-buttan nies biex ikunu jistgħu jgħixu il-kumplament ta' ħajthom mhux dak li jkun jgħix biex jaħdem matul ħajtu. U allura jrid ikun hemm iva inċentivi differenti, jiġifieri jiena ikolli nitbissem meta smajt il-waħda mill-proposti tal-Prim Ministru fuq il-well-being kienet li nagħtu id-dritt li dak li jkun jitlob illi jkun hemm remote working. L-ewwel dak id-dritt diġà jeżisti. U allura aħna dak li qed ngħidu huwa ejjew naraw kif ngħinu in-nies ukoll ikunu jistgħu ikunu iktar tranquilli f'ħajthom. Miżuri differenti kemm fejn jidħlu xogħol u iva allura miżuri bħal teleworking għandhom jiġu inċentivati u għandhom jiġu inċentivati across the board, kemm il-gvern għandu jmexxi bl-eżempju u anke iva jinċentiva lil min huwa fil-privat biex jagħmel hekk. Għandna ninvestu biex ikollna iktar spazji ħodor madwar Malta Għawdex, għandna naraw li jkun hemm soluzzjonijiet ukoll għal problemi kbar li qed ikollna fosthom it-traffiku li wkoll ħankunu qegħdin inħabbru proposta komprensiva fuq dan is-suġġett biex il-poplu Malti Wawċi nieħdu ħsiebu minn kull angolu. Imma iktar mill-krem ġenerali ejja mmorru fuq x'għandhom bżonn il-familji Maltin u Wawċin. U din nista' ngħidha biċċa minn quddiem bħala om ta' 3 tfal li nifhem l-isfidi. Xi ħaġa li mill-ewwel ftit jiem bħala membru parlamentari anqalt jien. Kenna fost l-inqas maternity leave meta komparat mal-kumplament tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Issa nkunu fost l-aktar permezz tal-proposta li ikollna l-leave ta' maternità li jitla sa' 26 ġimgħa żieda ta' 8 ġimgħat fuq il-leave preżenti. Il-leave tal-paternità se ntellgħu minn ġimgħatejn għal xahar. U
28 ġurnata, 6 xhur leave, parental leave, għax jiena nemmen ħafna fuq l-ugwaljanza fit-trobbija li ż-żewġ ġenituri fejn ikun possibbli u fejn m'hemmx problemi ikunu parteċipi, kif ukoll 28 ġurnata leave addizzjonali li jekk ma jittieħedx il-parental leave sal-ewwel sena jista' jittieħed ukoll sal-ewwel sena jew inkella wara. Allura dan biex ikollok apparti il-kreditu li ħajtpoġġa f'kull kont ta' kull tarbija. Allura dan hu biex ikollok l-aqwa bidu għal familji Maltin u Għawċin. Il-benesseri huwa importanti ħafna, fatti għall-ewwel darba fl-istorja qed nagħmlu manifest elettorali li għandu il-Wellbeing Index. Nerġa' ngħid, mhux proposti firħa, mhux ngħidu li ħanamlu sptar lem, sptar law, sptar fit-tramuntana u ma nafux fejn, imma proposti li huma konkreti. U irrid ngħid issa xi ħaġa li forsi tmur lil hinn mill-manifesti elettorali. Xi ħaġa li għall-qalbi ħafna u ma niddejjaqx ngħidha. Il-well-being jinvolvi wkoll li ma nattakkawx personalment. U qed ngħidha b'responsabilità u appell lejn kulħadd lejn kull min involut fil-politika. Li ma nattakkawx personalment minn wara screen. Li ma nkunux għodda biex isiru attakki. Ejja nżommu il-politika u l-kampanja elettorali b'mod diċenti għax fil-passat kien hemm ċirkostanzi fejn kien hemm attakki personali, viljakki anke fuq familji u tkissru familji u negozji. U allura din hija xi ħaġa li jiena tini l-opportunità nappella liha fil-waqt li nerġa' ngħid li iva ejja ikollni iktar bilanċ bejn il-ħajja lavorattiva tagħna u l-ħajja tal-familji, ma qadniex nistennew il-manifest elettorali, pereżempju tħabbret xi ħaġa wkoll li advokajt ħafna jiena il-homework policy biex ikun hemm bilanċ bejn il-xogħol li jsir mill-istudenti wara l-iskola għax imbagħad xiġri Marija. Taf inti, taf daqsi. Tispiċċa tagħmlu inti l-homework. Mhux hekk u ejja, mhux hekk jiġri qed inti u met tixjiena, tispiċċa, jiġu tfal l-iskola f'xi tlieta ta' wara nofsinhar. Ġirja jridu jiklu xi ħaġa, for ġirja l-homework ma lestejn xmorna l-extracurricular activity, jridu nkomplu l-homework. Neħaslu nieklu għid li xejn fadal għall-familja jew għall-lob ta' tfal. Ħanaddi għaliex fadlilna biskwarta mar l-ħin vera jtir. Ividna d-dokumenta. U l-ħanajt mux fuq Ramona, zgur li Ramona tkellmet fuq da suġġett snin twal ħalli nkun fer, vera Kemila illi hija membri parlamentari tkellmet ukoll kemm il-darba fuq il-bżonn illi jkun hemm ukoll iktar għajnuna fejn jidħol maternal u paternal leave. Però bħala Partit Nazzjonalista, hawnhekk id-differenza, illi aħna m'għadniex nistennew l-kampanja elettorali biex ngħidu l-proposti tagħna fuq das-settur. Jiġifieri għall-aħħar sena u nofs, il-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem bl-aktar mod ċar illi il-parental leave fej jidħol allura wkoll meta jkun hemm will ġdid għandu jkun mod kollettiv sa sena. Ġifina, il-Partit Laburista jekk ġenwinament irid jintroduċi daw il-miżuri, seta' jagħmilhom ukoll. Għaliex il-proposti diskussjoni anke l-appelli mill-ħabiba tiegħi id-deputat ukoll fuq naħa tal-Gvern Ramona kienu għaddejjin anke l-aħħar sena u nofs issa. Jiġifieri il-Gvern l-ewwel injora inkluż id-deputat tiegħu kemm ilu wkoll fl-aħħar żmien. U issa għaliex ġejja elezzjoni, issa għamel proposta li kolli rajt hija inqas ambizzjuża anke f'dan ir-rigward minn dik tal-Partit Nazzjonalista biex ikun għamel xi ħaġa fil-programm elettorali. Qabel ngħaddi għall-mistoqsija li miss daħlu diversi messaġġi, waħda bi kritika lil Partit Nazzjonalista u l-oħra lil Partit Laburista tnej qed jakkużawkom. Veru, il-verità hija dik qed jakkużawkom milli intom twedu il-kastelli fl-arja, kedbet persuna hawnhekk, u li il-proposti tagħkom wisq populisti. Forsi messaġġ qasir biex twieġbu mbagħad ngħaddi għall-mistoqsija li jmiss. Mela, fir-rigward tal-Partit Laburista, aħna għandna track record. Ħadd ma jista' jgħidilna, ġifieri fil-waqt li naċċetta l-kritika imma ħadd ma jista' jgħidilna li wedu kollox għal kulħadd. Għax aħna għandna track record li kull manifest elettorali wettaqnieh. Proposta, ma rridx noqgħod insemmi xi ħdimt fih jien biss imma proposta li ħdimt fiha fl-aħħar elezzjoni ġenerali meta jiena u Michael konna fl-administration tal-partiti politiċi rispettivi kienet dik tal-IVF. Li nemendaw il-liġi tal-IVF sabiex persuni li kellhom problemi li meta l-omm u l-missier
tintaqal ġenetika tagħhom ikollhom problemi, jkunu jistgħu jaċċessaw l-IVF biex ma jkollhomx trawmi ta' trabi li wara sena sentejn imutu u jkollhom dritt possibilità almenu li jkollhom tarbija. Din. Il-kap tal-oppożizzjoni preżenti daqshekk missu qalbu ivvota kontra. Ivvota kontra. U lanqas jindenja ruħu. Jgħid sorry lil dawk il-ħafna ġenituri li kellhom bżonn dan it-trattament li kieku kien għalih ma wetqux. U ħanejt xi ħaġa oħra, ħankompli għax din huwa settur għall-qalbi kif tafu intom. Wednija, wara, mhux wednija biss, għamilni timeline. Edna jekk tatuna l-fiduċja, wara 100 jum ser tkun liġi fil-Parlament. Għaddiet il-liġi fil-Parlament, għaddiet grazzi għal-gvern, għax li kien għal Alex Borch maddiet, għax vota kontra. Ullum il-ġurnata, jien nista' ngħid x'kienet jiena ġejt koopted fil-Parlament u kelli s-sibijiet tiegħi, ovvjament għandi responsabiltajiet tiegħi familjari, għandi il-professjoni tiegħi. Fil-ġurnata li kont qed niddeċiedi, kien hemm dil-persuna li kienet kelmet waqt il-konferenza ġenerali u kellha bżonn din il-liġi. Qalt li jiena ninsab 5 months pregnant grazzi għal din il-liġi. U dik kienet għalija decisive fact, dik id-deċiżjoni jiena ħatta grazzi għal dak il-messaġġ li attiva jiena rrid inkun membru parlamentari biex inkompli nagħmel dan il-ġid. Illum il-ġurnata għandha tarbija l-ġmil tagħha li laqajta wkoll mal-Prim Ministru. Ġifieri aħna qed nisemmi din l-istorja biex ngħid li dak li wedu inwettquh. Aħna maħniex biħsibna wedu kollox il kulħadd. M'għandna taf fejnijat u m'għandna taf li jekk tkun fil-manifest elettorali għax għamilna riċerka studjajnija u ħadd itwettaq. Ovvjament il-mistoqsijiet kienu qed jindikaw għal miżuri fiskali li qed nifhem ukoll. Li qed jagħmlu nies nifhem li Ramona tipprova iddur ukoll fuq affarijiet oħra biex tkun tista' tattakka l-kap tal-oppożizzjoni minflok twieġeb minn fejn il-Partit Laburista ħajġib il-flus. Għalija hija xi ħaġa importanti għalikom mhijiex għalikom mhijiex. Ramona. Għalikom mhijiex. Hija ħaġa importanti, però hija xi ħaġa importanti, però l-mistoqsija evidentament mhux fuq il-mistoqsija tiegħek kienet. Għax dak mhux well-being li jkollok tarbija. Fuq kif ħanwettqu l-wedis fiskali qed inwedu kollox il kulħadd kienet il-mistoqsija. Pero ovvjament il-Partit Laburista mhuwiex dik id-differenza li għandna wkoll qudiemna, il-Partit Nazzjonalista qiegħed jgħid minn fejn ħajkun qiegħed ukoll jimxi l-ekonomija l qudiem. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jispjega kif ħajkollna setturi ekonomiċi ġodda. Qiegħed jispjega li ġra dħalt fid-dettall kif ħajkollna setturi ekonomiċi ġodda ħajkomplu jkabbru l-ekonomija tagħna mingħajr ma jkunu labor intensive. Sallum ħlief il-mudell ekonomiku illi ikollna l-ekonomija l-mixja bl-importazzjoni ta' cheap labor li sfortunatament tispiċċa bi-sfruttament ta' ħaddiem anka barrani f'Malta, għadna ma smajna l-ebda setturi ekonomiċi ġodda ħajkun qed imexxi l-Partit Laburista l-qudiem biex tkompli ħanaddi għaliex fadlilna biss vera ftit, ħammura s-saħħa xi settur importanti ħafna. Intom bħala Partit Nazzjonalista wettu li se tagħmlu sptar fit-tramuntana ta' Malta. Fejn se jsir dan l-isptar u kemm se jiġi jiswa? L-ewwel qabel kollox, inti trid tara illi l-pjan b'mod holistiku. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jgħid li hemm bżonn l-infrastruttura fl-isptarijiet tagħna li jkun hemm iva sptarijiet ġodda li suppost saru l-isptarijiet anka fi snin li għaddew u bqajna bl-isptarijiet dak kulħadd jaf m'hemmx għalfejn idħol fid-dettall f'dak l-aspett u li jkollna ħaddiema biex noperaw dawn l-isptarijiet u dawn il-klinġer. Ovvjament ma jistax ikollok għal xejn ikollok l-isptar. Għax qed iddur mal-lewża, x'fejn se jsir dan l-isptar? Mela, il-Partit Nazzjonalista ħajkun jgħid jispjega fid-dettall kif ħajkun isir il-proġett u ħajkun jgħid ukoll jispjega però fuq il-kosti. Ma tafx issa, ma tafux issa. Il-Partit Nazzjonalista jkun qed jagħmel konsultazzjoni ċara biex jara ukoll l-isptar fejn hu l-iktar post ideali li jsir biex ikun jistgħu jintlaħqu n-nies u biex isir l-aħjar servizz. Però fejn jidħol il-kosti. Nipprova nirrappreżenta nies li qed jisimgħu. Fuq fejn ħajsir uġibtek. Ma weġibtniex. Uġibtek, ħajsir konsultazzjoni ċara biex ikun hemm ovvjament l-aħjar post li jsir dak. Issa jekk ma ġibtek dik it-tweġiba, ma tgħidilix li ma weġibtekx. Ma weġibtniex, għax inti għadhom fit-tramuntana ta' Malta, mbagħad taħsir konsultazzjoni. Fit-tramuntana ovvjament mhux ħajsir Biżebbuġa mhux fit-tramuntana ta' Malta. Grazzi tal-li għattilna, ma konniex naslu għalija di. Mela, u għalik Ramona, l-lista ta' stennija, il-waiting list fl-isptar Mater Dei, kif se tiġi solvuta?
Mela, l-ewwel punt. Hawnhekk għandna ċar li il-Partit Nazzjonalista jipproponi sptar fit-Tramuntana ta' Malta, mbagħad jgħidu iwa mbagħad nikkonsultaw fejn ser tiġi din hija l-politika serja fuq il-lista ta' stennija. Fuq il-lista ta' stennija. Il-Partit Laburista hemmx tippruvja? Iva. Iva, żgur li hemmx tippruvja. Il-Partit Laburista diġà anki bis-sem mal-privat beda jaħdem biex titnaqqas il-lista ta' stennija. U il-persuni jafu li ġieli tirċievi telefonata, mur għamel l-operazzjoni ximkien, mur għamel hemm. Jeħtieġ li jsir iktar? Iva. Però żgur li konsulent li huwa kandidat tal-PN li kellu fost l-iktar waiting lists fl-ortopedijek mhux sejra żbajjin nafx ġifieri ta' il-Partit Laburista qed tuwaħħal fit-tobba. Qed tuwaħħal fit-tobba ħabal waiting list. Min flok jagħmel f'ħajsolija qed tuwaħħal fit-tobba. Jien qed ngħid. Issa sekonda, ħan nirrispondi. Jien qed ngħid li żgur li kandidat tal-Partit Nazzjonalista li għandu fost l-ittwal waiting list jgħid li ħajnaqqas il-waiting list ma tantx huwa għandu ħafna kredibilità. U ħanejt xi tfisser għax jiena ma nafx differenza. Tal-management tal-isptar. Paċenza, toqgħodx poġġi kliem. Jien qed ngħid bl-istess mod li dal-istess speċjalista li huwa kandidat tal-PN. Però Roma ma tistweġibni lanqas. Jiena ninsaqsi kif il-gvern se jsolvi mhux fuq dal-każ partikolari, kif se jsolvi xi nisek iridu jkunu jafu il-lista ta' stennija. Iktar investiment kif qed isir diġà. Inkomplu nintensifikaw l-investiment. Li kont qed ngħid qabel ma waqafni Michael Piccinino li żgur li persuna ħanispiċċa l-argument tiegħi. Issa inti kellek ċans tagħmel. Ħanispiċċa l-argument tiegħi. Li żgur li kandidat tal-PN li huwa wkoll kontra l-IVF a propositu għax iddejjaqhom li qal li għandu fost l-iktar ammont tal-lista ta' stennija, ma naħsibx li huwa l-persuna idonja li titkellem fuq dan il-persuna. Jiena u ma nafx hekk mhux dan huwa l-aħħar punt li ħanejt jew jekk m'hemmx punti ieħor. Hawnhekk qed nitkellmu fuq ixu ta' kredibilità. U ħanejt 3 affarijiet differenti. Ħanejt il-proġetti, il-proposti tal-Partit Laburista li huma costed, li huma fattibbli. Li għandna track record li weddaqna manifest wara l-ieħor. Differenza mill-Partit Nazzjonalista li jekk propona tnaqqis jew reviżjoni tal-income tax bands għandhom diskrepanza ta' miljuni fl-istima tagħhom kemm ser tiġi tiswa. Jekk għandek il-proposta tal-enerġija għadna tal-lum ma smajniex fejn ħajitpoġġew qed iddejqek isek li jikkritikawlek il-proposti fejn ħajitpoġġew ħanispiċċa dal-punt fejn ħajitpoġġew il-pannelli għandhom Expo Hub li qed nifhem li ġejja flok ix-shipbuilding ex-shipbuilding fejn hemm konċessjoni enfitewtika għaddejja ta' 50 sena apparti li jinti mir-Raba Distrett taf kieku xi traffiku ikun hemm għax għas-sigma kien hemm it-trafik. Imma l-Expo Hub ma jkunx hemm it-trafik. Differenza Partit Laburista għandu miżuri konkreti b'estensjoni tal-maternity leave, tal-paternity leave, super bonus ta' 1,000 euro, sussidji tal-loans għaż-żgħażagħ, first time buyers li tapplika wkoll jekk ikollok separazzjoni. Għandek il-vjaġġi imħallsejn tal-partner jekk tkun ser issiefer barra minn Malta għal kura. Għandek miżibilju ta' benefiċċji għal min irid jinvesti fir-ristoranti, f'akkomodazzjoni turistika. Għandek numru ta' benefiċċji wkoll tal-enerġija fil-qasam tas-saħħa, fil-qasam tal-SMEs, iż-żgħażagħ fejn qed ninċentivawhom imorru jistudjaw barra minn Malta, ħanerġgħu nollu il-pensjonijiet u ch-children's allowances u b'differenza mill-Partit Nazzjonalista li laqqas huwa kapaċi jimmaniġġa l-finanzi tiegħu għax b'differenza minna tnejn Michael meta inti kont segretarju ġenerali, il-Partit Nazzjonalista kellu r-rekord ta' dejn laqqas biss jissottometti l-accounts tiegħu.
U jien meta kont Dejn president spjegalna mela kemm għandu dejn il-Partit Laburista u kemm għandha l-medja tagħkom. Ramona ejja noqogħdu nippruvaw sewwajlek. Tana, nkunu redikoli u negattivi. Dak redikoli, dejjem sottomettejna l-accounts. Fadlilna biss literalment let ħalli fidejk għaliex il-votant għax Ramona isa daħlita fil-risposta allura lesta għaliex il-votant li huwa deċiż għandu jafdakom. Għaliex l-ewwel qabel kollox, il-Partit Nazzjonalista qed jippjana u jippreżenta pjan fit-tul. Qiegħed jispjega kif ħaniġġeneraw iva il-flus illi mbagħad iridu u qed nispjegaw li ħajkollna setturi ekonomiċi ġodda illi mbagħad bil-flus li jiġu ġenerati nkunu nistgħu ngħinu lilek li qed tismana. Nkunu nistgħu ngħinu billi ninvestu iva fis-settur tas-saħħa tagħna għaliex jekk irridu nitkellmu fuq track record ħadd ieħor jista' jitkellem ukoll żgur fuq it-track records tal-infrastruttura fejn jidħol l-isptarijiet, ħaninvestu biex ikollna iva id-nuqqas li jonqsu il-kontijiet tad-dawl, ħaninvestu biex ukoll inkunu nistgħu nagħtu għajnuniet fejn jidħol l-infrastruttura ta' pajjiżna, ħanaraw ukoll illi inti ma tispiċċax tiġi kastigat meta jmutlek xi ħadd viċin tiegħek u jkollok terġa' tħallas taxxa fuq proprjetajiet illi diġà tħallsu it-taxxa. Ħanamlu wkoll għajnuniet biex inti li għandek l-annimali ikollok ukoll servizz ta' 24/7 Animal Hospital, però ħanamlu ħafna wkoll affarijiet oħra, però il-bażi ta' kollox mhux biss x'ħanatu imma wkoll li aħna l-unika partit li qed nispjegaw bl-aktar moċċar is-setturi ekonomiċi ġodda illi minnhom ħankunu qegħdin nikkreaw il-flus li ħankunu qegħdin sostnu dan kollu. Għaliex aħna iva, il-pjan mhux biex ħanatu imma wkoll bl-iktar moċċar minn fejn ħajġu l-flus biex inkunu nistgħu ngħinu lilek ikollok kwalità ta' ħajja aħjar. Michael Piccinino, kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Ramona Attart, kandidata tal-Partit Laburista. Qabel xejn nirringrazzjakom illi qegħdin hawnhekk, nawguralkom aktar saħħa li żgur li għandkom bżonna, għatfadlilna kemm eżatt qed todduhom illum 12 jum. Ekku. Jiena nieħu nitkellmu ħafna fuq well-being issa ħanamlu dil-parentesi mhux politiku. Nawgura lil kandidati kollha il-benesseri kulħadd għax għandkom bżonnu. It is quite stressful u din hija kampanja b'kif konna jiena u Michael niddibattu bejnietna, però ir-rispett ma jonqos. Fl-aħħar mill-aħħar m'għandi ġubju li ħafna nies inkluż ukoll aħna li dinaw għandna wkoll l-interess li vera ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Ovvjament ikollna veduti differenti kif dan isir, però ovvjament imbagħad sta l-votant li għażel min għandu l-aħjar viżjoni. Michael Piccinino u Ramona Attart, jiena ħanibqa' magħkom għaliex issa jinbidel il-panel li se jkolli l-opinjonista Mario Thomas Vassallo. L-ewwel kelli l-żewġ kandidati, Ramona Attart għall-Partit Laburista u mbagħad kelli lil Michael Piccinino għall-Partit Nazzjonalista. Naħseb kien dibattitu interessanti ħafna. Se nibqgħu fuq it-tema tal-kampanja elettorali 2026 miegħi għandi l-opinjonista analista il-Mario Thomas Vassallo. L-ewwel qed nirringrazzjak li ġejt hawnhekk, naf li kont qed issegwi id-dibattitu bejn Ramona u Michael Piccinino. X'taħseb fuq dat dibattitu? Kif taħseb illi kien bejnietom it-tnejn u anke kif irribattew l-argumenti? L-ewwel ħaġa gostu tiegħi li nkun fuq il-programm tagħkom Vjewva. Naf li huwa popolari kemm fuq ir-radju u anke fuq it-televiżjoni. Il-dibattitu mill-ftit li smajt minn ġol karozza u mbagħad minn hawnhekk jidher li kien dibattitu ċivili kif għandu jkun bil-kelliema jkunu konvinti mill dak li qiegħed iwiegħed il-partit tagħhom, però b'mod partikolari laqtuni l-aħħar battuti fejn tara r-rispett reċiproku, l-umanità ukoll illi tnelli huma appellaw anka l-benesseri għaliex il-partiti jwedu l-benesseri għas-soċjetà. Jiena fil-fatt kritikajta dik għax tat-tnejn li huma qisu hekk saret kelma sabiħa veru ma mbagħad vera twettaqgħu veru. U huma qalu rridu wettquha fuqna nfusna għaliex min jaf kif huma bħalissa inti appellajtilhom għall-ħidma tajba imma iridu jieħdu ħsieb saħħithom għaliex nimmaġina li bħalissa qed jgħixu madwar jinnaf 18-il siegħa ta' xogħol kuljum. Ekku, fil-fatt it-tnejn li huma qalu li qed isofru minn nuqqas tarqat. Qegħdin fit-12 jum tal-kampanja. Mario, jien minna ħadd jgħid nara għada ftit kwieta meta nqabbilha ma' elezzjonijiet oħrajn. Inti bħala analista, opinjonista, kif qed tara sejra l-kampanja? Anka bħala proposti miż-żewġ naħat. Jiena naħseb illi hemm ċaqliqa tal-ilma fit-tieni ġimgħa l-ilma beda jiċċaqlaq minn dik li kienet fl-ewwel ġimgħa. Fl-ewwel ġimgħa
ħaġa l-Partit Nazzjonalista kien iktar kajman fl-ewwel 3 ijiem sakemm donnu qabad ir-ritmu. Imma dik wieħed jifhimha għaliex fil-waqt li l-partit fil-gvern ikollu dejjem dak il-vantaġġ li jkun jaf dawk il-ftit sigħat jew ftit jumejn qabel bid-data eżatta tal-elezzjoni, il-partit fil-partiti l-oħrajn ma jkollhomx dak l-arfien minn qabel. Imma mbagħad ir-ranka. Imma fil-waqt li fl-ewwel ġimgħa kull partit kien medi biex iressaq il-qudiem il-wediet u il-programm tiegħu, fit-tieni ġimgħa rajna strateġija ftit differenti speċjalment min-naħa tal-Partit Laburista. Għaliex fil-waqt li l-Partit Laburista baqa joħroġ il-proposti tiegħu waħda wara l-oħra u sarajna wkoll iż-żewġ partiti jitkellmu wkoll fuq l-element ekonomiku, imma fuq hekk irid nitkellem iktar il-qudiem. Imma rajna wkoll il-Partit Laburista jirribatti b'mod qawwi ħafna biex jikkumbatti u inaqqas mill-kredibilità tal-wedi tal-Partit Nazzjonalista. U hawnhekk fejn l-ilma jibda jiċċaqlaq għaliex jekk il-partiti jkunu medi jimbiż bil-programm tagħhom mingħajr ma jkunu qed jaraw l-iżviluppi fil-kamp oppost u jippruvaw jimminaw jew inaqsu minn dik il-kredibilità. Ġifieri naħseb illi waħda milli għamlet l-iktar ħoss kienet il-kwistjoni tal-offshore bunkering services. Il-Prim Ministru allega illi dan hemm xi frodista warajja fil-waqt illi il-kap tal-oppożizzjoni ippreżenta xi affidavit bil-ġurament illi dan mhux il-każ u hemmhekk allura bdejna naraw ċertu batti bekki li ma kinux, però il-Partit Laburista qed jiddedika konferenzi tal-aħbarijiet kważi kuljum fejn jgħid kemm il-wedit tal-PN pereżempju mhumiex eżatti jew mhumiex magħmulin fuq evidenza. Rajna spjegazzjonijiet mill-Ministru tal-Finanzi biex juri il-matematika tal-proposti anka fuq taxxi eccetera tal-oppożizzjoni mhumiex kredibbli. U wkoll rajna l-interventi min-naħa tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat illi daħal ukoll fil-kredu fejn tkellem dwar in-nuqqas ta' kredibilità tal-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam mal-enerġija. Jiġifieri issa ma dan din l-istrateġija tal-Partit Laburista qed titfa' pressjoni kbira fuq il-Partit Nazzjonalista għax iġġielu jkun fuq id-difiża. Melissa fil-waqt li għandu r-responsabilità li ikompli jelenka l-wediet u l-programm tiegħu, fl-istess ħin irid iqattaħ iktar ħin jirribatti il-kritika tal-partit fil-gvern. U allura għandek l-element ta' difiża issa u fl-istess ħin li tibqa' telenka l-Partit Nazzjonalista tibqa' telenka dak li għandu joħroġ f'dawn il-ġimgħatejn li ġejjin. Ġifieri il-Partit Laburista qed ipoġġi lill-Partit Nazzjonalista faktar sforz biex iwemmen fil-kredibilità tal-proposti tiegħu. Bħala delivery minn żewġ partiti, ovvjament għandek il-Partit Laburista jaf x'għandu fil-pakkett ilu jigverna issa għal dawn l-aħħar snin mill-2013, allura jaf x'hemm mhux m'hemmx u għandu l-proposti biex ikompli jibni tajjeb fuq dak li bena f'dawn l-aħħar snin mis-sena 2013. Il-Partit Nazzjonalista dejjem fl-oppożizzjoni mill-2013 li law u qiegħed ħafna proposti x'ħajamel meta jekk ikun fil-gvern, jekk il-poplu jagħtih il-fiduċja. Meta tanalizzhom il-proposti, pereżempju il-Kamra tal-Kummerċ kritikathom it-tnejn u qalet illi qed ikollhom idejat wisq populisti. Inti x'taħseb? L-ewwel ħaġa dak li kont qed tgħid inti rigward il-partit fil-gvern dik li xi kultant tisma' lil ċertu mistiedna fl-istudju jitkellmu dwar the power of incumbency. Illi forsi ħafna nies ma jifhmuhiex. Il-power of incumbency hija li jekk inti l-partit fil-gvern
inti għandek vantaġġ għaliex l-ewwel ħaġa l-Ministeri kienu fidejk, inti taf kif qed inti taf xem in the pipeline, u barra minn hekk jista' jkun jiena pereżempju ma timpressjonanix għaliex il-Prim Ministru ħareġ mill-bib ta' Kastilja f'okkażjoni tal-Partit Laburista, mhux jidnub mejjed da, u forsi qasnu dnub venjali u għalilhom jien kont qed naħdem minn fl-ewwel ta' Mejju. Imma li ddejjaqni u tinkwetani hija li inti fit-triq, pereżempju fit-toroq, inti għandek il-billboards tal-Partit Laburista, il-billboards tal-Partit Nazzjonalista, xi drabi ftit strixxuni ta' Momentum jew ADPD, hemm għandek xi ħaġa oħra, għandek partita billboards tal-Ministeru l-entitajiet tal-Gvern. Li dawk jgħoddu mal-Partit Laburista. Illi ħafna mill-servizz pubbliku għażel illi fil-kampanja elettorali jtella billboards illi jitkellmu dwar kemm organizza kultura fil-pajjiż, kemm ipprovda servizzi soċjali f'diversi oqsma tas servizz pubbliku. Ġifieri meta dawn it-tip ta' messaġġi qed jingħataw waqt kampanja elettorali dawk huma plus għal partit fil-gvern. U mbagħad il-Partit Nazzjonalista imma fil-fatt saqsejtilu lil Michael Piccinino wkoll. Il-proposti tiegħu kif qed tevalwhom, ġifieri kif qed tarhom il-proposti tal-Partit Nazzjonalista li qed jagħmel ta' proposti ovvjament. Il-fatt li ilu 13 sena fl-oppożizzjoni, suppost li għandu kellu iktar ċans, l-ewwel ħaġa jġib its house in order, illi l-partit ikun jitmexxa b'mod sostenibbli li dik ukoll għada mistoqsija fis-sens illi għatem diffikultajiet finanzjarji jridu ngħidu pereżempju li llum stess minn hawn sija u nofs oħra tibda kampanja ġbir ta' fondi mill-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-fondi jibqgħu dejjem problema b'mod għal kulħadd imma b'mod partikolari għall Partit Nazzjonalista. U suppost li kellu ċans ukoll iktar ħin biex il-proposti tiegħu ikunu imnislin mhux biss minn ideoloġija jew minn ħsieb imma fuq evidenza, dak li ngħidulu evidence-based policy. Għaliex il-Partit Nazzjonalista għandu wkoll mhux biss il-George Vital Zammit, imma għandu wkoll imħuħ oħrajn, rajnijhom xoħut minnhom rajnijhom qudiem it-televiżjoni illi jagħmlu l-homeworks tagħhom kif dan il-pajjiż jista' jgħaddi għal pass li jmiss. Li tinkwetani huwa da. Illi jekk inti din il-ġimgħa pereżempju kien hemm għaddew għall-inċentivi u għall-proposti ekonomiċi. L-ewwel ħaġa tant ħarġu, il-Kamra tal-Kummerċ qalet, tant ħarġu jiena naħseb li jekk nagħmel sondaġġ, dalgħodu ħareġ sondaġġ marmara dwar kif se jmur il-vot kieku kellha ssir elezzjoni l-bieraħ lura kif jmur il-vot. Wieħed u ieħor baqa' l-istess bħal ġimgħa l-oħra. Imma kieku jkolli nagħmel sondaġġ ieħor naqbad sensiela ta' 5 proposti tal-PN u 5 proposti tal-Labour Party mhux l-iktar popolari, imma oħrajn li huma b'saħħithom, imma forsi mhumiex il-kavallo di battalja, u nagħmel sondaġġ u ngħid lin-nies ittikja jekk din il-proposta saritx mill-Labour jew il-Nazzjonisti. Ibqa' ċert illi ħafna minn nies ħajjiżbaljaw. Interessanti ħafna, fil-fatt kont se nsaqsijilek. Għax ma tafx min ħareġ bija din. Ekku, illum fl-opinjoni tiegħek il-Partit Nazzjonalista u Partit Laburista x'inhi qabel kien hemm dik id-distinzjoni. Dik id-differenza. Imma illum x'hemm differenza anke meta fejn nibda ninkwieta jien. Għaliex il-Partit Nazzjonalista bena mhux kampanja elettorali, imma bena narrattiva fil-Parlament u barra l-Parlament ta' bidla fil-modell ekonomiku. Issa, il-wedi ta' żewġ partiti li fihom infushom huma tajbin
Jiena nista' noħodha kontra l-Partit Nazzjonalista li qal jekk nitlajin fil-gvern il-pulli li kollha u l-mediċina kollha tal-xejlu tal-kanser ħanamilha b'xejn. Tista' tmerija dik. Nista' mmeri il-weda tal-Partit Nazzjonalista tal-Laburisti illi qalu isma' f'każ ta' adult u jkollu bżonn għajnuna medika barra minn Malta, ħanħalsu wkoll persuna akkompanjatriċi, mhux biss għal dawk taħt is-16 sena, mhux tajbin dawn. Imma jekk toħodhom kollha f'salt, speċjalment meta għandek it-tnelli huma qed iwedu traħħis fit-taxxi, issa minn għażaża għax jibdew negozju bħal Labor, mir-riforma fit-taxxa personali tal-PN, it-tneqqija tat-taxxa fuq il-wirt min-naħa tal-nazzjonalisti, iż-żamma tas-sussidju fuq id-dawlu l-ilma min-naħa tal-Labor fil-waqt li n-nazzjonalisti qed jgħidu li jraħsu id-dawl bi 30%. Biex tagħmel dan l-affarijiet kollha, irid ikollok mudell ekonomiku li qed jirrendi u jrid jirrendi iżjed milli hu. Mela allura dawk li ħasbu li ħajonqsu l-ħaddiema barranin, dak li ħasbu illi se tinstab soluzzjoni immedjata għat-traffiku, dawk illi ħasbu illi il-reperkussjonijiet negattivi ta' tkabbir ekonomiku ġa erja daqstan żgħira se jibqgħu b'xi berim nieħer għaliex anka fi kliem il-Ministru tal-Finanzi ikompli jisħaq illi biex dan l-affarijiet isiru ir-rota ekonomika trid tibqa' ddur u forsi ddur biktar intensità. Ekku. Imma l-pajjiż il-qies tiegħu l-istess ħajibqa'. U allura din hija aħbar tajba pereżempju għal min waqqa daru jew dar in-nanna u llum bena blokka flats biex jikrija. U ħafna drabi ma tikrijiex biss lill-Maltin, imma tikrija lill-barranin. Sa tinsaqsik ukoll fuq il-partiti iżgħar, ġifieri bħal Momentum, ADPD, kif qed tarawhom għaddejjin fil-kampanji tagħhom? Illum għandhom l-aktar opportunitajiet minħabba il-medja soċjali li nħoss li komplet tintensifika u qed tgħin ħafna anke għal dawk illi forsi finanzjarjament ma jistawx iwaħlu kif inti il-billboards, forsi jaffardjaw xi strixxa ma il-billboards huma ħafna ola, imma l-medja soċjali llum qed tagħti dik l-opportunità biex il-partiti waslu l-messaġġi tagħhom. Kif qed tara l-kampanja li għaddejja mill-partiti żgħar? Iva Marija, ġifieri inti persuna stabilita fil-qasam tax-xandir tradizzjonali, it-televiżjoni u r-radju, pero l-indikaturi kollha juru illi ir-radju u t-televiżjoni għadhom b'saħħithom, imma għadhom b'saħħithom ma' ommi u ma' ħija illi għandhom l-età tagħhom. Pero ma' tfal tiegħi ta' 19 u 16 sena ma jarawx il-programmi la tal-One, la tan-Net u laqqas tat-TVN. Jiġifieri il-messaġġ qed jasal xorta imma qed jasal bil-mezzi soċjali. Però minkejja kollox it-toroq mimlijin bil-boards. Minkejja kollox il-deputati għadhom iħabtu il-bibin tan-nies. Ma bil-forsa x'dak huwa bil-kuntatt dirett u xek. Għalhekk jiġifieri ħażin min jgħid li social media qiegħda tissostitwixxi jew għad tissostitwixxi il-mezzi l-oħrajn. Is-social media bħal AI ma tissostitwix ħidmiet li aħna imdorrijin bihom imma tikkumplimenthom. Però tagħmel differenza wkoll f'liema etajiet qegħdin nitkellmu. Ekku. U inti taħdem ma' żgħażagħ, ovvjament inti lettur ukoll iż-żgħażagħ jimportom il-politika, orrajt meta qed naraw il-Masreli ta' żewġ partiti qed ninnota li fuq wara it-tnejn li huma iżidu ħafna l-preżenza taż-żgħażagħ biex iżejnu. Jew anke tfal, ġifieri bqajt sorpriża anke l-etajiet, ġifieri l-etajiet żgħar. Inti li taħdem ma' żgħażagħ, iż-żgħażagħ jimportom minn dak li għaddej fil-kampanja elettorali. Mela inti titkellem ma' xi ħadd illi nagħllem il-politika l-università. Ekku.
U nalmu l-politika l-Università fost żgħażagħ Maltin u fost żgħażagħ Ewropej illi jiġu Malta biex jistudjaw il-politika. Tiskanta. Per eżempju, waħda Ungeriża ġiet Malta biex tistudja il-politika, għalt li dak iż-żmien kien għadhom taħt Viktor Orban għax issa nbidel, għalt li għax hemmhekk żgur jiena ma nistax nitkellem kif inħossa fl-awla tal-Università. Ġiet Malta biex tistudja l-politika b'mod iktar liberali. Ekku. Jekk nieħdu waħda Taljana, anzi 2 Taljani li għandna l-Università, illi ġew l-Università ta' Malta biex jistudjaw il-politika għalt li għaxina rrit illi nitallem il-politika bl-Ingliż mhux bit-Taljan. Ħalli tiftaħ li l-orizzonti u hawnhekk tibda tara wkoll dawn il-lingwi illum kemm huma saru funzjonarji. Issa dat Taljan qed jgħidu ma tasal bihim kien, allura mhux tabsen ċertu Maltin iħarsu kif iħarsu lejn il-Malti, ġifieri qed naraw il-funzjonalità tal-lingwa. Ma iż-żgħażagħ Maltin jinxtaqt inkun naf. Iż-żgħażagħ Maltin jekk nikkomparaw numru b'numru hemm mid-darba iżjed żgħażagħ li qed jistudjaw għal accountants jew għal avukati jew għal periti milli hemm biex jistudjaw fil-politika u l-governanza. U ħalla ħares mhux hekk. Għaliex? Għax aħna nagħlmu lil persuni kif ikunu referejs tal-logħba, il-politiku huwa r-regolatur, il-politiku huwa dak li jagħmel il-policy. Issa l-bqija tan-nies kollha jimxu skont dik il-policy jew jilagħbu l-logħba tar-regolatur. Jiġifieri alla ħares ma jkunx hekk. Però inti dejjem se jkollok grupp ta' żgħażagħ illi jixtiequ japprofondixxu ruhom fil-politika, jaraw anka impjieg professjonali fil-politika, għaliex qegħdin naraw li l-politika bħalissa veru kulħadd tifajjar u din hija l-kritika li qed tinti qabel tal-Kamra tal-Kummerċ. Għaliex? Għax tkun politika illi bħalissa missjuqa mill-kampanja elettorali. Imma matul is-sena nitkellmu fuq evidence-based policy, matul is-sena nitkellmu fuq politika ibbażata fuq ir-riċerka xjentifika. Issa, għalkemm il-politiċi tan-naħa tat-tnejn jippruvaw jagħtu laqta xjentifika u jgħidu li imma dawn huma costed kemm tisma' din. Dawn huma costed, dawn huma sostenibbli. Iġifieri jekk inti ħadd toffri dan is-servizz qed jitkellem fuq il-Prim Ministru illi ħajżejt ir-rotot u bejn Malta u Għawdex b'mezzi. Imma dawn huma alternattivi illi huma sostenibbli fit-tul qed wiedhom issa bħalma ġieli ġara jinnaf fuq il-helikopter bejn Malta u Għawdex beda waqaf xi 3 darbiet għax imbagħad ma jkunx hemm biex issostnih. Iġifieri iż-żgħażagħ li jitalmu l-politika f'żewġ oqsma, għaliex il-Malti juża l-kelma politika kemm għal dik li huwa politics u kemm dak li huwa policy making. Ġifieri inti meta tkun qed titħallat ma tant żgħażagħ huwa xogħolok fil-verità, inti kien kollu ma' żgħażagħ, imma il-Maltin il-feedback hekk il-vibra li qed tħoss l-Università taħseb li importom jew le jew jiddeċidu fl-aħħar jew ma nafx. L-ewwel ħaġa dejjem ħassib minn kollox. Ovvjament fil-klassi tiegħi kolli n-nies li huma interessati mill-politika, allura ikollhom ħafna drabi opinjoni, però ma rridx natik stampa li mhix vera. Jiġifieri l-interess fil-politika dirett u manifestanti fost iż-żgħażagħ issa fl-università mhuwiex wieħed li jbelħek għaliex ħafna drabi qabel forsi kont ngħid jibżaw jew jiddejqu. Hemm element ta' fatig, hemm element ukoll ta' ma jimportomx. Hemm element ukoll illi nara ħanka minn nies li naf sewwa li x'aktarx ikunu jafu iktar dwar il-politika ta' Trump milli dwar il-politika Ewropea. Allura kif taħseb li l-partiti se jattiraw il-vot tagħhom daw jekk mhux qed jinteressahom? Għax il-vot ta' żgħażagħ huwa importanti. L-ewwel ħaġa kif qedna qabel l-impetus tal-partiti fuq is-social media anka f'dak li huwa paid adverts, etc. Issa fil-waqt li jommi tieħu pjaċir tara programm ta' sija ta' diskussjoni, iż-żgħażagħ il-messaġġ titwasslu f'40 sekonda għaliex jiskrowljawlek mal-ewwel. Allura inti għandek totalment udjenza differenti, productions differenti.
illi jappellaw għal kategoriji ta' nies differenti. U dejn naħseb il-partiti politiċi konxi minna. L-lum għandhom firxa ta' PR, firxa ta' propaganda. L-lum kull fej imur il-kapijiet t-nejlu ma tarom b'tim kbir minn social media, minn videographers, ġifiri t-tim met jissaxħax konxi. Fadl li vera mistoqsija qasira nxtiq tirrispondini fil-qasir. Eddin fitna xil-jum tal-kampanja. Taħseb illi dawk illi jissejħu floaters, dawk li idumu biex jiddeċidu l-min se jivvotaw illhom iffurmaw l-opinjoni tagħhom jew taħseb jibqgħu jistennew sal-aħħar tal-kampanja? Fl-esperjenza ta' dak li ġara fl-aħħar round ta' elezzjonijiet tal-MPs, l-affarijiet ġraw bil-kontra ta' dak li kienu qed jaħsbu l-statisticians u allura id-differenza bejn żewġ partiti ma kienx kbira, ma kienet xi 7,000 vot u ħafna skantaw. Jiena nemmen li se jibqalek xorta percentaġġ ta' indeċiżi essenzjalment ma jmurrux jivvutaw jew inkella iħassru l-vot. Se jkun hemm numru ta' votanti illi ġili ngħidu għadi jidħlu f'postom, jiġifieri jivvutaw skont it-tradizzjoni tagħhom jew tal-familja tal-partit, u jkun hemm oħrajn li veru sinċerament u ġenwinament ikunu mħawda ta' fejn jaqbdu jixtu l-vot, parti minn għaliex jekk tasar m'hemmx differenza ideoloġika, hemm differenza ta' kif ħadd immaniġġja l-pajjiż. Ma mhux ideoloġika ta' direzzjoni, u jkun hemm min jibqa' deċiżu u ma jmux. Ekku. Dak kien il-lettur tal-Università Mario Thomas Vassalo, napprezza ħafna li tajtni mill-ħin tiegħek. Nirringrazzjakom illi segwejtuna, nixtieq ukoll li nirringrazzja lit-tim illi hawn wara dan il-programm. Illum kont mejjuna minn Joe Fenek u minn Patrick Borch. Grazzi ħafna illi segwejtuna, nittamaw illi dawn is-sija u nofs kienu informattivi iżda fl-istess waqt ukoll pjaċevoli għalikom illi kontu qegħdin issegwu. Grazzi illi segwejtuna.